Ir-Repubblika ta' Malta l-ewwel 50 sena 1974-2024 hija t-tema ta' wirja li qed tittella fil-Palazz tal-Gran Mastru sabiex jitfakru il-5 deċenji tal-vjaġġ tan-Nazzjon Malti bħala Repubblika. Waqt ċerimonja inawgurali l-President Miriam Spiteri de Bono fissret ir-Repubblika bħala simbolu ta' ġensu poplu li fih qed iġorr id-den li akkumulaw missirijiet natul sekli sħaħ. Il-President aċċennat l-importanza ta' iktar edukazzjoni ċivika biex fit-tfal jitnissel apprezzament qawwi ta' xi tfisser li pajjiżek ikun repubblika li jkun ta' niesek u li f'pajjiżek tażel int min imexxik u kif tmexxih il quddiem. Il-kuratur tal-wirja Godwin Vella spjega ma' TVM News kif din il-wirja tagħti ħarsa lejn l-iżvilupp kostituzzjonali ta' Malta sal-ġurnata tal-lum bil-kisbiet, il-fallimenti u l-qtuħ il-qalb kollu li kien hemm sakemm l-uffiċċji pubbliċi kollha f'pajjiżna jkunu okkupati minn ċittadini Maltin li jirrispondu lil poplu Malti waqgħu. Biex permezz ta' din il-ħares aħna napprezzaw il-kisbiet li għandna llum, il-tilta ħajja, id-demokrazija ħajja li għandna llum u li aħna bħala pajjiż allura qegħdin ingawdu. U din kienet storja twila, storja li tmur mifruxa fuq mijiet ta' snin, ħafna ġenerazzjonijiet biex propju wasalna fejn qegħdin illum, fil-livell, fl-istat li qegħdin illum. B'mod sempliċi l-wirja interattiva tispjega wkoll il-funzjonijiet u l-importanza tal-President bħala kap tal-Istat u fulkru tal-Għaqda Nazzjonali. Fl-inawgurazzjoni, il-Prim Ministru Robert Abela fisser kif il-kisba kostituzzjonali tar-Repubblika bħala parti mill-qofol ta' dik li hija Malta. Qal li l-pajjiż irnexxielu jagħmel kisbiet kbar meta kien maqut u nnota riformi li twettqu fosthom il-mod kif jinħatar il-kap tal-Istat Malti. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici irrimarka l-avvenimenti li seħħew fil-pajjiż li wieħed jibni fuq l-ieħor u li kienu jirrikjedu tmexxija viżjonarja u poplu reżiljenti u determinat. Mario Kutajjar, Chairman ta' Heritage Malta, qal li din il-wirja hija tislima lil dawk kollha li ħadmu għar-Repubblika. Tagħti ġieħ lil Maltin ta' kull żmien illi żammew tnemnem il-ħeġġa biex il-pajjiż ikollu rajħ fideh u li ħolmu lil pajjiż li għandna llum. Min-naħa tiegħu, il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit irrimarka li l-wirja jservi ta' tfakkira tal-istorja u l-aspirazzjonijiet komuni tal-poplu fil-waqt li tonora il-viżjoni u l-għaqda li jkomplu jsawru in-nazzjoni. Il-wirja se tibqa' għaddejja sa Marzu li ġej.